nqumu bil-wifqa biex inħejju ruħna għal din iċ-ċelebrazzjoni. Hekk ejjew inħoss li aħna tassew il-koll mistiedna tal-mulej. Din l-ikla ħejjija għalina. Illum f'dan is-santwarju qegħdin ukoll infakru il-jum tal-art imqazza. L-art li fija għex, trabba u priedka il-mulej Ġesu. U għalhekk magħna għandna il-Father Clive li se jiremexxi din il-qudiesa u l-ġabra kollha li ħassir f'dan il-weekend se tmur għall-insara tal-art imqazza. Nixtieq niġbdilkom l-attenzjoni li s-santwarju ta' Pinu huwa marbut ukoll mal-art imqazza għaliex proprju ftit ta' snin ilu kienet twaħlet ingħata permess mill-kustodju tad-dar ta' Nażaret fejn twaħlet ukoll ġbija fil-mużajk tal-Madonna ta' Pinu. U għalhekk ejjew inħossuna wkoll mgħuqdin ma' dawn il-familji insara. Kif tafu anke f'dawn il-ġranet inqala anke mill-ġdid xi ġlied bejniethom. Kull meta jinqala dawn l-affarijiet l-aktar li laqtuha huma l-insara. Dejjem iwaħħlu fihom. Għalhekk ejjew insostnuhom bit-talb tagħna biex f'din l-art ta' Ġesu isseħħ tassew il-paċi bejn it-tliet reliġjonijiet. Għalhekk nofru wkoll l-għajnuna tagħna finanzjarja. Il-ġbir li se jsir illum se jmur kollu għalhekk. Kif tafu wkoll din il-qudiesa ta' kull nhar ta' Sibt aħna nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju kif ukoll skont l-intenzjoni li intom tkunu poġġejtu f'riġlejn Omna Marija. Illum nixtiequ nofru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għal benefattriċi ta' dan is-santwarju li propju din il-ġimgħa il-mulej sejħilha għandu li hija Tereżina Galja li kienet ir-rettur Dummik il-Galja, ir-rettur li kien jagħti s-servizz tiegħu hawnhekk għal tant snin f'dan is-santwarju. U għalhekk ejjew ninaqdu fil-waqt li nagħtu l-kondoljanzi lilu u l-familjari tiegħu ninaqdu magħhom u nofru din il-qudiesa għall-għażiża ommu Tereżina Galja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħutiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri għad-disa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Infaħru fl-imkien lill-Alla, glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewit u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba.
infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek, muli Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha, għaxi m'għandix tagħm oħra ħlief il-grazzja tiegħek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja, dan jgħid il-mulej, mhux dan is-sawm li jiena rrid li taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ u ddaħħal f'darek lill-imsejkem bla saqab, mhux li tlibbes lil min tara rwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx. Imbagħad ifeċ bħażżerni id-dawl tiegħek u malajr tagħlaqlek il-ġerħa tiegħek, quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija, ma tmitx subek u ma tagħmilx den il-bilsienek, jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwa u x-xabba qalb l-imnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifeċ fid-dlam u s-swiet tiegħek ikun bħal nofsinhar. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, dawl fid-dlam ifeċċa tajbin, dawl fid-dlam ifeċċa tajbin, dawl fid-dlam ifeċċa tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa, tajjeb il-bniedem li jħennu jisleb, li jmexxeħ wejġu bir-reqqa, ngħidu flimkien, dawl fid-dlam ifeċċa tajbin. Għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tiqpa' t-tifkira tiegħu, xemm ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama tal-mulej, ngħidu flimkien, dawl fid-dlam ifeċċa tajbin. Qalbu qawwija m'għandux mniex jibża, iqassam u jagħti lill-foqra. Għal dejjem tiqpa' l-ġustizzja tiegħu, rasu marfuha fil-ġieħ, ngħidu flimkien, dawl fid-dlam ifeċċa tajbin. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostol Korintin. Meta jien wasalt għandkom ħuti, ma ġejtx inħabbrilkom il-misteru tal-Alla bi kliem kbir jew għaref, ma pretendejtx li kont naf xi ħaġa fostkom, ħlief lil Ġesu Kristu u lil dan imsalla. Jien ġejt għandkom dajjef, imbessa u imriet. Il-kelma li u l-predikazzjoni tiegħi ma kinux imlibsa bil-kliem qawwi tal-erf, imma bil-wiri tal-Ispirtu u l-qawwa, sabiex il-fidi tagħkom timbena mhux fuq il-erf tal-bnedmin, imma fuq il-qawwa tal-Alla. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom qumu bil-wifq Alleluja. Alleluja. Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies.
Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u qeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewwiet. Kelma tal-mulej. Ħuti jeżiż f'din is-silta mill-Evanġelju skont San Mattew, Ġesù jolqot żewġ punti importanti ħafna iktar għal dak iż-żmien milli għallum. Imma għal dak iż-żmien kienu żewġ punti fondamentali: il-melħ u d-dawl. Il-melħ forsi fi żminietna naqqas daqsxejn mill-importanza tiegħu. Għaliex bħalma nafu fl-antik kienu jippreservaw l-ikel propju fil-melħ. Kien biex ngħidu hekk il-mod kif l-ikel kien jibqa' tajjeb billi il-melħ kien jagħmel ix-xogħol tiegħu. Id-dawl kien għadu jibqa' importanti anke għalina l-koll. Iżda Ġesù jġib l-eżempju il-melħ tal-art, intom il-melħ tal-art, dak li jagħti t-toma, dak li jippreserva l-ikel, il-melħ li huwa importanti, id-dawl li jdawwal il-jum, id-dawl li jdawwal il-ġurnata tagħna. U b'din it-tifsira Ġesù rid jurina iżjed kif għandna ngħixu aħna tansara illum il-ġurnata. Tgħidu li ma dan il-kliem sar ħafna snin ilu. Ovvjament il-kelma tal-Alla tibqa' ħajja kemm itulu żminijiet. Il-kelma tal-Alla hija attwali, hija reali għalkemm itulu żminijiet. U propju f'din is-silta qasira ma importanti ħafna, sinifikanti, il-koll kemm aħna nagħmlu tajjeb li nsaqsu lilna nfusna jekk aħna permezz tal-ħajja tagħna aħniex qed ngħixu verament tansara kif aħna mitluba jew le. Jekk aħna aħniex verament qed ikunu l-melħ li għad it-toma, jekk aħna aħniex verament id-dawl li qed idawwal il-ġurnata li qed idawwal fejn hemm id-dlam. U għaliex ħuti qed ngħid dan kollu? Għaliex illum il-ġurnata forsi dawn l-affarijiet narawhom daqsxejn antikwati. Imma il-koll kemm aħna, kull wieħed u waħda minna għandu r-responsabbiltà fuq spallejh sabiex verament ngħixu kif aħna msejħa. Mhux biss aħna personali, iżda kif smajna fl-ewwel qari nkunu ta' għajnuna l ħaddieħor. Kemm qegħdin nagħmlu llum il-ġurnata din il-ħaġa? Kemm għandna ħin, kemm għandna ċans niddedikaw ftit ħin għal ħaddieħor. Fil-ħajja maġla li qegħdin ngħixu. Kemm jiena verament qed nagħti toma l min qata' qalbu, il-min tilef it-tama, il-min għandu bżonn l-għajnuna. Il-min qudiemu mhux qed jarah li fdlam, kemm jiena qed naħdem, qed nagħmel daqsxejn sagrifiċċju biex inkun dak id-dawl indawwal il-ħajja ta' persuna li għandu bżonn. U mhux bl-affarijiet straordinarji ħuti. Għax xi kultant anke persuna ikollha bżonn titkellem. Mhux affarijiet kbar, ftit mill-ħin tagħna noffru l-offerta. N-nisrani huwa wkoll imsejjaħ biex ikun offerta l ħaddieħor. Offerta permezz tal-ħajja tiegħu. Imma kemm qed nagħmluhom dan iż-żmien dawn l-affarijiet? Kemm verament il-ħajja tagħna nisranija qegħdin ngħixuha b'mod awtentiku. U meta ngħid awtentiku ġifier mibnija fuq is-sagramenti, mibnija fuq il-kelma ta' Alla. Li jtina l-kelma ta' tama għal kuljum. Li jtina dawn l-eżempju mhux biex aħna naqrawhom ngħidu wara xi ġmiel kemm huma sbieħ u nieqfu hemm. Irridu nisimgħu, irridu niftħu qalbna, irridu nifhmu u nemnu il-kelma tiegħu.
Għaliex ħuti għan-nisran il-kelma tal-Alla hija l-gwida ta' kif għandi ngħix ta' kuljum. Mhux meta jkolli aptit, ta' kuljum u f'kull mument. Għalhekk huwa importanti dan il-kliem, dawl tad-dinja l-melħ tal-art. Għax ħuti anke fid-dinja li qegħdin ngħixu llum fil-ħajja qegħdin ngħixu aħna lkoll rridu nagħtu s-sem tagħna. Rridu nagħmlu d-differenza. U nagħmlu d-differenza mhux għax nagħmlu kollox bid-daqq ta' trombi, m'hemmx għalfejn. Iżda anke San Pawl fit-tieni ittra tiegħu jgħidilna ċarton ma ġejtx inħabbrilkom il-mister tal-Alla bi kliem kbir jew għaref, imma bis-sempliċità. Għaliex dik hija fin-natura tal-bniedem ħuti xi kultant aħna naħsbu li jew biex inkunu tajnuna jew biex nagħmlu xi ħaġa rridu nagħmlu affarijiet kbar, straordinarji. Mentri fil-verità x'inkunu qegħdin nagħmlu hekk. Jien l-ewwel wieħed forsi kont nieħu l-mertu jien, mentri fil-verità rrid naħdem għal Sidna Ġesu Kristu. Bħal donnu mbaxxi l-Kristu biex nogħla jien, imma trid tkun bil-kontra. Jiena l-min irid inħabbar. Jiena lil min qiegħed insegwi. Jiena li f'min nemmen. Dan huma kollha domandi ħuti li jiġuna propju li għandhom jiġuna f'moħħna u f'qalbna. Lil min verament qiegħed insegwi jien. F'min qiegħed nittama, it-tama tiegħi f'min qiegħed nitfaħħa. F'xiex, f'xi ħaġa, iżda huwa Kristu ħuti li jdawwal il-ġurnata tagħna. U kif huwa jdawwal il-ġurnata tagħna, kif hu jagħti t-toma lil ħajja tagħna, aħna wkoll rridu nimxu fuq l-istess passi. Għalhekk qiegħda l-kelma tal-Alla ħuti. Il-kelma ħajja, il-kelma li ttina l-ħajja. U nagħmel aċċenn ukoll kif smajtu fil-bidu f'dan is-santwarju bejn illum u għada f'dan il-weekend qegħdin niċċelebraw jum il-missjoni fl-Art Imqazza. Għadkom m'għandkomx idea ħuti milli madbatija l-insara tal-Art Imqazza jgħaddu. Sa ftit ġranet ilu stess, tensjoni f'santwarju minnhom tal-flagellazzjoni. Għadkom m'għandkomx idea minn xiex jgħaddu. U l-insara hemmhekk ukoll iridu jippruvaw għalmenu jkunu l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja, imma hija diffiċli ħafna. Għaliex isibu min jipprova jitfi dan id-dawl, isibu min il-melħ kieku jisterġi jitfgħu fil-baħar ħajjintilef. Imma ma jaqtawx qalbhom. U aħna propju l-appell tagħna huwa dan. Saru wkoll avviż li l-ġbir kollu li se jsir bejn illum u għada se jmur propju għal dan il-għan biex aħna nkomplu insostnu dawn l-insara. Nieħdu ħsieb ukoll permezz tal-iskejjel it-tfal, speċjalment tal-familji insara u għal kulħadd. Iżda ħudi l-ikbar għajnuna li intom tistgħu tagħmlu propju hija s-sosteniment tagħkom bit-talb. It-talb li għandu qawwa speċjali min jaf kemm il-darba, forsi ħafna minnkom, isibu refuġju f'dan is-santwarju, isibu l-ken tagħhom fid-diffikultajiet. U aħna wkoll bl-interċessjoni ta' Sitna Marija. Jalla xi darba wkoll f'din l-art tant għażiża, l-art li rat l-Messija jgħix fiha, issib il-paċi. Mhijiex faċli, għax fejn jidħol bniedem, aħna di natura, mhux hekk, il-persuna umana hija superva, hija gburija, ma ċċedi xejn, imma jew ma naqtawx qalbna. Kif qedtilkom nafdaw ukoll. Anzi, ejjew aħna lkoll nkunu benefatturi tal-Art Imqazza permezz tat-talb tagħna ta' kuljum niftakru ftit minn xi jgħaddu dawk l-insara. Imma nħarsu l-qudiem, aħna bħala patrijiet Franġiskani wkoll nippruvaw nagħmlu minn kollox sabiex nibqgħu nħarsu s-santwarji ewlenin tal-fidwa fosthom f'Ġerusalemm, f'Bethlehem, f'Nażaret. Forsi għaw xatt minnkom li ġamel din l-esperjenza. Iżda wkoll sabiex insostnu dawn il-familji li jinsabu f'tiġrib kbir. Ġaddejna mill-passjoni l-kol kemm aħna, mill-passjoni ta' dawk is-sentej fi żmien il-Covid.
Ma bħal donna d-dinja m'għandix xeba, speċjat il-Covid forsi tiġi xi ħaġa oħra, jalla le, ma dik hija r-realtà u fil-ħajja rridu nkunu realistiċi. Jiena minn qalbi nirringrazzjakom diġà tal-ġenerożità tagħkom f'isem anke l-Patrijiet Franġiskani tal-Art Imqazza. Iżda jħud il-koll kemm aħna noħorġu minn hawnhekk illum b'din il-kelma li għandna kemm smajna li għadha kemm ixxandret fil-qalb u fil-moħħ tagħna. Ejjew inkomplu nagħmlu differenza fid-dinja tal-lum, iva, hija possibbli. Il-koll kemm aħna rridu nibdew, kull wieħed u waħda minna rridu nibdew minna nfusna. Ma nistennewx noqogħdu hekk forsi jiġri xi ħaġa, aħna rridu nibdew, kull wieħed u waħda minna. Ejjew il-koll kemm aħna nuru, ma niddejqux nuru fid-dinja tal-lum li aħna ta' Ġesu. Għax minn hawn irridu nibdew l-eruq ta' kollox huwa proprju li aħna nemnu, insegu u aħna nsara ta' Ġesu Kristu. Din hija l-iktar ħaġa importanti li aħna smajna f'dan il-qari. Ejjew il-koll kemm aħna nitolbu din il-grazzja anke bl-interċessjoni ta' Sittna Marija sabiex inkunu kapaċi nagħmlu d-differenza fil-ħajja ta' ħaddieħor. Ovvjament b'mod pożittiv. Jalla l-koll kemm aħna hekk din il-grazzja nilqawha ġewwa l-qalb u l-moħħ tagħna u nħallu lil Ġesu Kristu s-sid tagħna ikompli jkun il-gwida tal-ħajja nisranija tagħna kif suppost, kif għandha tkun. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. U l-fidwa tagħna tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnu. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tal-assema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. B'fiduċja sħiħa fil-mulej li ħalaqna inresqu qudiemu it-talb tagħna. Nitolbuk u Alla l-membri tal-Knisja biex tfejjaqhom il-ġrieħi personali tagħhom ħalli jkunu rifless sabiħ tad-dawl tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla s-setanin tal-art biex ifittxu jagħmlu t-tajjeb, ikunu ġenerużi f'emilhom u jħarsu l-ħajja tal-foqra. Nitolbu. Nitolbuk Alla Missier biex tqawwi l-qlub tax-xhieda tiegħek imxerdin mad-dinja kollha sabiex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu ikomplu jwasslu l-aħbar it-tajba. Nitolbu. Nitolbuk u Alla l-komunità tagħna biex tkun verament dawl nisrani bil-ħajja eżemplari li nagħtu lil xulxin. Nitolbu. Fis-skiet ta' qalbna sa kulħadd jagħmel l-intenzjoni personali tiegħu. Ilqa missierna li inti fis-smewit dawn it-talbiet tagħna u għamel li bihom natuk il-ġieħu l-glorja li jistħoqlok bi Kristu Sidna.
Nitolbu Ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, Inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedlu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq l-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll nfaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, smewit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati. Ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti dan l-misteru tal-fidi tagħna, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqanawn quddiemek biex naqduk. Iċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, speċjalment għal Terezina Galja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u Omna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejja issa l-kol flimkien miġburin hawnhekk il-kol bħala familja waħda, nitolbu t-talba li għallimna Kristu nnifsu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu tolbok li tqarbina bil-ġisem qudiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda nagħtik u nħassen fi anta ruħi ta' ġismu. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin daw kollha li huma mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Stollix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdied biss kelma waħda u ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu Wisni. Iftu għadhom bera Kristu, huwa jaraf xem ġewwa kull bniedem. Iftu qalbhom mingħajr biża' fi tgħexxi
Namlilkom xi avviżi, għandna żewġ avviżi importanti, l-ewwel wieħed nixtieq nafżakom li għada wara nofsinhar is-santwarju mhux se jiftaħ fis-sija u nofs imma fis-sagħtejn u nofs minħabba xi impenji li jridu jsiru. Imbagħad nhar il-ġimgħa li ġejja ma ninsewx hija l-festa għażiża tal-miġja tal-Apostlu Missierna San Pawl. Il-quddies f'dan is-santwarju se jkun hekk. Filgħodu fis-7:30, fit-8:30, fl-10 u fil-11:15. Imbagħad is-santwarju jagħlaq f'nofsinhar u jerġa' jiftaħ fis-1:30 ta' wara nofsinhar b'quddiesa oħra fil-għaxija fis-6:30 ta' filgħaxija. Nitolbu. O Alla, intritna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-koll ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana s-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Komplement tal-lejla tajba l-kulħadd.